Ġisimna huwa l-ewwel realtà li nsiru nafu u spiss jikkundizzjonana fir-relazzjonijiet tagħna ma' nfusna u mal-oħrajn. F'din ir-rokna nduru dawra mal-ġisem uman għal finijiet lingwistiċi billi nħarsu lejn l-ismijiet ta' partijiet differenti. Mhux sewwa illi ħafna mit-tfal tal-lum ma jafux x'inhu l-arqub ta' saqajk. Naf jien għax saqsejthom ħafna minnhom ma jafux. Insejt nistaqsihom jekk jafux x'inhu minkeb, ngħidu aħna jew għaksa. U ma jekk ma jafux għax mednilhom x'aħna mhux hekk, jiġifieri mhux ma jistax noqogħdu nwaħħlu fl-iskola il-ħin kollu, dari l-Malti kien l-sien li tagħtek ommok. U aħna meta konna tfal konna nafu ħafna xorti, ngħidu aħna konna nafu illi meta tmur l-Knisja pereżempju biex tagħmel bħal kbar konna nixxabtu mal-ħawt tal-ilmanbierek, mal-font tal-ilmanbierek biex tbilsebek ħalli tagħmel salib fuq ġbinek, fuq moħħok sewa. U konna nafu wkoll li darba kien hemm wieħed ngħidu aħna waqa' meta kien miexi fi triq u ħabat nasu mal-bankina u miet. Għax jekk taħbad nasek hawnhekk mal-bankina tmut u x'aktarx illi dafit meta laqat il-gulija bil-ġebla x'aktarx li fuq nasu ukoll kien laqtu. Konna nafuha, nanna pereżempju kienet taf x'inhu ma dawn l-eyebrows, dawn l-ħuġbejn, kienet taf ħafna, kienet tgħid pereżempju meta qedlu olla ħuġbejh u ma tantx ħab pjaċir. Ħuġbejh imma dawn sewa mhux l-eyebrows biss jiġifieri u ngħidu aħna kont tgħid xfar għajnejja. Dak huma l-eyelashes, sewa tgħid il-biċċa xogħol għamilta fuq xfar għajnejja. Konna nafu x'inhi l-qurrija, pereżempju wkoll sewa konna nafu d-differenza bejn is-snin ta' quddiem u id-dras ta' wara, u konna nafu x'inhu ma' n-nejbiet ukoll, għax konna jgħidulna n-nejbiet u xi kelb ikollu xi nejbiet kbar, u aħna nafu fejn kienu n-nejbiet tagħna, ukoll konna nafu fejn qiegħda l-qampina ta' ħalqek pereżempju sakemm ma kienux qatawilek għax minħabba tunsilli pereżempju ma konna nafu biha, konna tħares fil-mera tiftaħ ħalqek jgħidulek qampina fejn qiegħda. Jew kellha konna jgħidu dak m'għandux ħajta fil-sienu jekk issaqsit ngħidu aħna tista' tara daqsxejn ħajta fil-sienek fejn setat kienet, konna nafu x'inhu ħanek pereżempju, konna nafu x'inhu xedaq ukoll għax ngħidu aħna Sansun kien qatel ħafna fil-istejb xedaq ta' ħmar, kienu jgħiduhom dawn l-istejjer sewa. U xi darba kont tmur għand tal-laħam ommok għax kienet tieħdu jew in-nanna pereżempju dan kien ikun jagħti hemmhekk fil-ħanut u jkollu bank birħama kbira fuq il-bank u jaqatta il-laħam bil-sega, bil-marlazz u bil-mazza u bil-sikkina samma. U inti kont tkun taf x'inhu l-fwiet, pereżempju, għax kont taraħ fuq l-irħama. U ngħidu aħna kont taf x'inhu l-qalb jew il-pulmun għax in-nanna ġieli kienet tixtri u tagħmel stuffat bih il-pulmun ngħidu aħna barra minn hekk. Meta n-nanna u ommok ngħidu aħna kienu joqtlu xi fenek, il-fenek kienu joqtlu mistierek x'aktarx, u mbagħad in-nanna u ommok kienu jisolħuh. U l-kelma tisolħu mhux tqaxxru sewa tisloħ il-fenek. Inti kont x'aktarx tarhom ma kontx tibża jew hekk jiġifieri meta tarhom jiftħuh u jnasfuh minn ġewwa. Kienet tgħid tara dinha l-qalb u titfaħħa fil-platt u dinha l-fwiet titfaħħa fil-platt u tneħħilha l-marrara, il-fwiet tneħħilu l-marrara pereżempju sewa. U inti meta mbagħad il-ħadd fil-għodu meta taqlilek il-fwiet tal-fenek, ommok tkun taf jekk il-fwiet tħobbux jew le u jekk tħobbx il-klievi wkoll jew le, il-klievi kont taf x'inhuma wkoll. Sewa dak il-ġifieri mhux biss konna nafu x'jiġri meta toqtol fenek imma anke meta toqtol tiġiġa ngħidu aħna. Xi ħadd kien jgħidlek imlejta l-ħawsla u eventwalment issir taf li t-tjur, it-tiġiġa u l-ħamiema ngħidu aħna b'xi beċċul ikollhom parti mill-isthom jgħidulha l-ħawsla illi bejjem oħra ma jkollhomx. U anki t-tiġiġa jkollha l-qansħa ngħidu aħna. U xi ħadd jgħidlek imma doffi kemm int qansħa inti ta' u allura tkun taf dawn l-affarijiet x'inhuma taf x'inhi l-ħawsla, taf x'inhi l-qansħa u jkollok edukazzjoni vokabularju kbir mhux ħażin anke meta tkun tifel jew tifla. Mhux sewwa illi llum ma nafuhomx ngħidu aħna tal-laħam jekk ikun xi ħadd bużieqa hekk li jaf l-affarijiet tiegħu kien forsi kont tisimgħu jgħidlek x'inhuma l-budullati, pereżempju, il-budullati huma dak il-partijiet tal-imsaren
tal-baqra biċċa kbira. Illi bihom kienu jagħmlu t-salzett, kienu jimlew it-salzett u l-mazzit. Sewa, ġifieri l-qurrija ta' rasek jafu x'inhi t-tfal illum jekk ma jafux. Dispeċini mija daqsxejn waħda problema, sewa aħna ma nistgħux ngħidu li nħobbu l-Malti. U meta t-tfal tagħna ma jafux daw il-kelmiet, jiġifieri jekk it-tfal issa se jibdew jgħidu l-hips u l-elbows, sewa u l-heels u l-eyebrows u l-eyelashes, u mbagħad nkunu nistgħu nkomplu ngħidu li aħna nħobbu l-Malti, u nkunu nistgħu nkomplu ngħidu li l-Malti huwa l-sin li tagħtek ommok. Ma naħsibx jiena għax irridu naraw daqsxejn waħda x'qed nagħmlu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.